Wara aktar minn 24 siegħa ta' tfittxija għal b'mewġ qawwi bla l-art, s'issa qatt m'hemmx aħbar ta' żagħżugħ ta' 24 sena illi tul il-ġurnata tas-Sibt ma telax mill-baħar wara illi niżel jom fl-inħawi magħrufa bħala fejn il-ħofra fl-aħrax tal-Mellieħa limiti ta' Torri l-Abjad. L-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Malta jbassar riħ qawwi b'forza 6 sal-11 tal-ħadd filgħaxija. It-tfittxija għal ġuvniet issir ferm diffiċli għal membri tas-salvataġġ u t-tiftix li fl-aħħar 24 siegħa ffittxewh kemm fuq il-baħar kif ukoll permezz ta' helikopter. Iżda sfortunatament minkejja l-ħidma sfiqa madwar il-kosta Maltija tal-membri tal-Forzi Armati ta' Malta flimkien mal-Pulizija, xorta waħda mhux magħruf x'seta sar miż-żagħżugħ b'kull ma jmur minn siegħa l-oħra dejjem tonqos it-tama u ċ-ċans li jinstab ħaj jew illi jinstab għal kollox. Il-każ seħħ kif f'temp ikkaratterizzat minn riħ qawwi 4 żgħażagħ reħewla lejn l-aħrax tal-Mellieħa b'2 minnhom żewġ żgħażagħ ta' 21 u l-vittma ta' 24 sena mill-Bangladesh jiddeċiedu illi jaqbżu jowmu. Inevitabilment hawnhekk il-barranin spiċċaw f'diffikultà qalb il-baħar imqalleb bl-iżgħar fosthom jirnexxielu jitla l-art madankollu l-ieħor ma rnexxilux. Filwaqt li 3 żgħażagħ ingħataw l-ewwel għajnuna permezz ta' ambulanza fuq il-post kawża tax-xokk li ġarbu, il-ġuvni ta' 21 sena tgħid l-isptar Mater Dei għal aktar kura, madankollu sfortunatament iż-żagħżugħ ta' 24 sena għadu mitluf. Kelliema għall-Pulizija li tkellmu ma' Net News spjegaw li t-tfittxija għadha fis-seħħ iżda huwa ċar illi bir-riħ qawwi mill-majjistral illi qed jaħkem lill-Gżejjer Maltin tul il-jum ċertament illi qed ikun ta' sfida kbira għall-iskwadra tat-tfittxija u s-salvataġġ sabiex jinstab iż-żagħżugħ.